L-Eġizzjan ċaħat li kien involut fi pjan biex tiddaħħal f'Malta 50 kg reżina tal-kannabis mit-Tunezija. L-Eġizzjan qal dan hekk kif għażel li jiġed fil-ġuri tiegħu fejn qed jiġi mixti b'assoċjazzjoni biex tiġi importata droga f'każ li jmur lura għal-2010. Fuq il-pedana tax-xhieda, Ahmed El Fedali Enan insista li dak li ntqal fil-konfront tiegħu kien kollu paroli. Dwar il-flus li bat, l-Eġizzjan qal li huwa kien bat ammont ta' flus lill-eks mara fl-Italja u mara oħra fit-Tunisija fuq talba ta' oħt wieħed li kien jaf. L-Eġizzjan ċaħad għal diversi drabi li kien jaf lil Tano Farrugia, ex-plejer tal-futbol li kien weħel 20 sena ħabs fit-Tunisija iżda nħeles 3 snin wara minħabba amnestija mill-Gvern Temporanju Tuneżin hekk kif kien jittela President interim. Raġel ta' 50 sena minn Birkirkara ingħata il-ħelsin mill-arrest wara l-ġimixli li għeddet lil martu u lill-ibnu ta' 18 sena. Fil-qort intqal li l-każ seħħ l-4 filgħaxija fejn mara u żagħżugħ għamlu rapport ta' violenza domestika fejn ġie spjegat li r-raġel kien aggressiv tant li għeddet lil mara li kien se jisparala u lit tifel li kien se jifqgħu bil-van. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll li huwa kisser xi oġġetti u qalilhom li kien se jaħraq id-dar u jġiba sufarina. Il-qorti tat il-ħelsin mill-arrest bil-kundizzjoni li jiddepożita s-somma ta' 2500 euro u garanzija personali ta' 7500 euro. Huwa informa lil qorti ma kellux il-flus u minħabba li ma setax jagħmel kuntatt ma' martu minħabba l-każ ma setax iħallas il-flus. Wara diversi telefonati fil-qorti ntqal li l-mart ir-raġel kien se tħallas il-flus u ġġib id-dokumenti tal-akkużat.